Il-memorja ta' Dun Anġ Sejker se tibqa' mnaqxa fil-komunità Żejtunija issa anka permezz ta' spazju miftuħ li żanżan fiġnien Brejġu. Meqjus bħala wieħed mill-akbar benefatturi taż-żejtun, Dun Anġ hu magħruf l-aktar għal qalb kbira li kellu għax fost oħrajn iddedika ħajtu biex jgħin lil persuni vulnerabbli u lil dawk b'diżabilità. Il-legat tiegħu ta' mħabba, ġenerożità u servizz lejn l-oħrajn tibqa' ta' ispirazzjoni għal kulħadd. Iż-żona rekreattiva li parti minn investiment usa ta' tisbieħ fiġnien Brejġu permezz ta' skema mid-diviżjoni tal-Gvern Lokali. Dan il-ġnien infetaħ fit-tmeninijiet u msemmi għal Konsilju Ellul li kien magħruf bil-laqam ta' Brejġu. L-intervent infrastrutturali sar b'investiment ta' 180,000 euro li kienet tinkludi fost oħrajn żona għat-tfal u l-irranġar ta' żoni oħra fil-ġnien fosthom tħawwir ta' siġar u arbuxelli. Is-Sindku taż-Żejtun Ġewna Ġus tkellmet dwar il-ħsieb li din iż-żona tissemma għal Dun Anġ. Dun Anġ Sejker kulħadd jafu kien magħruf għall-lubija li kellu l-qalb soċjali u anki hu stess kien jiġi hawnhekk Dun Anġ fejn jintefa' bil-qiegħda u joqgħod jaqra. U propju ridna li dal-ġnien nibqgħu infakru l-tjubija ta' Dun Anġ fejn anki r-residenti stess ta' Dun Anġ jiġu hawnhekk. Fi żjara fiġnien Brejġu l-Ministru Imbonniċu Segretarju Parlamentari Alison Zarafa Ċivelli qalu li minkejja li l-ġnienu ta' daqs iżgħar minn oħrajn xorta jservi bħala post ta' rilassament tal-familji u l-anzjani. Il-Ministru Bonnici qal li inizjattivi bħal dawn juru kif il-Kunsilli Lokali jsebħu l-ispazji pubbliċi u jsaħħu l-ħajja soċjali u ambjentali tal-lokalità. Segretarju Parlamentari Zarafa Ċivelli spjegat li permezz ta' diversi skemi ta' diviżjoni tal-Gvern Lokali qed ikunu ta' susten finanzjarju bla preċedent tal-Kunsilli Lokali fejn jidħlu proġetti infrastrutturali u anki attivitajiet kulturali.